Se jitressqu numru ta' emendi fil-Parlament brabta mal-kodiċi tal-etika li jirregolaw aktar il-membri parlamentari. Dan tħabar mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul waqt aġġornament lill-midja fil-Parlament, fejn ġie sostnut li dawn l-emendi huma bbażati fuq numru ta' rakkomandazzjonijiet fosthom mill-Uffiċċju tal-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika. Ġie spjegat ukoll li kien hemm diskrepanza bejn iż-żewġ kapitoli tal-etika wieħed marbut ma' dik li hija l-ordinanza dwar il-privileġġji u s-setat tal-Kamra tad-Deputati u li brabta mal-istandards fil-ħajja pubblika. Fil-fatt l-emendi prinċipali f'dan il-kodiċi tal-etika għandhom lan li jirregolaw l-imġiba tal-membri fil-ħajja pubblika, inklużi avvenimenti politiċi li jseħħu barra l-Parlament. F'dawn il-kodiċi proposti il-membri għandhom juru rispett lejn l-Speaker tal-Kamra u lejn il-membri l-oħra kollha tal-Kamra tad-Deputati. Sa dan it-tant il-membri għandhom iġibu ruhom b'mod eżemplari u m'għandhomx jabbużaw mill-privileġġji assoċjati mal-irwol tagħhom. Se jkun hemm emendi wkoll brabta ma' dikjarazzjoni tal-assi komuni għal kull membru ta' rappreżentanti li tiġi sottomessa lill-Parlament. Kull membru għandu jevita wkoll konflitt ta' interess li jistgħu jinfluwenzaw il-qadi ta' dmirijietu. Il-Ministru Jonathan Attard spjega li dan qed iseħħ wara diversi okkorrenzi fil-Parlament li ġraw partikolarment f'din il-leġislatura. Fil-fatt il-Ministru aċċenna li l-prinċipju tal-onestà issa huwa kristallizzat fil-kodiċi tal-etika. Huwa sitwazzjonijiet li jiżviluppaw matul din il-leġislatura b'mod partikolari aħna dejjem ikkontendejna li l-onestà hija valur intrinsiku għal kull membru tal-Kamra tar-Rappreżentanti, però kellna sitwazzjonijiet fejn il-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika rrimarka li kien limitat mill-fatt li l-kodiċi tal-etika tal-membri parlamentari ma kienx jitkellem dwar l-onestà. Allura rajna kif nindirizzaw dan l-aspett, però kif indirizzajna wkoll aspetti oħra. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-Wib tal-Gvern Naomi Kakija u s-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol.